Fl-istess ħin li kkonfermat ħsara ġodda fl-impjant tal-BWSC f'Dellimara li kienu żvelati fil-Parlament mid-deputat Laburista Joe Mizzi, l-Enemalta ddeskrivit dawn l-istess ħsarat bħala normali. Fuq ix-xandir nazzjonali l-inġinier tal-Enemalta Martin Attart Montaldo iddeskriva dawn il-ħsarat b'dan il-mod. Dawn huma sinonimi ma' xi ħaġa għadek tixtieq ġdida? Dawn huma normali. F'dal magni bħal daw huma xi ħaġa normali. Ma normali li jiġru fil-bidu daw l-affarijiet? Huwa normali. Inti iżek tixtri karozza u ġimgħa wara tmur is-cylinder. Huwa normali. Huwa normali. L-inġinier tal-Enemalta ġustifika dawn il-ħsarat għaliex qal il-power station tal-BWSC hija ikkomplikata ħafna. Li jkun hemm ħafna huwa normali għax dan l-impjant huwa by its nature huwa impjant komplikat. Fuq ix-xandir nazzjonali Attart Montaldo ikkonferma li sal-lum l-Enemalta għadha lanqas taf x'ġara fl-ewwel ħsara li żviluppat fil-Power Station fil-bidu ta' Ottubru. Eżatt għaliex ġara għadna ma nafux, l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. L-Enemalta għadha ma tafx kif se jkun affettwat l-operat tal-impjant tal-BWSC kaġun ta' din il-ħsara. Time factor allura? Issa, time factor m'għandix. Kumment ma' One News id-deputat Laburista Joe Mizzi sostna li hija xi ħaġa inkwetanti li qed ikun hemm dawn il-ħsarat qabel ma l-impjant tal-BWSC beda jiffunzjona. L-Enemalta tikkonferma dak li qed ngħid fisem l-oppożizzjoni huwa korrett, mhux nivinta xejn. Minnaħa l-oħra hija inkwitanti għaliex l-Enemalta minkejja li qed taċċetta dak li qed ngħidu aħna dawk il-problemi kollha li hemm, issa qed tgħid li dawn huma normali. Normali mela xi ħadd pereżempju jixtri karozza u jkollu ħsara fil-magna, jaqlu l-pistons, jaqlu l-cylinder heads, u mbagħad imur jeġa' jagħmilhom mbagħad wara jeġa' ġiri l-istess, din ma naħsibx li hija normali, naħseb ħadd ma jaċċetta li jixtri karozza hekk b'din il-problemi. U allura hija inkwetanti ħafna meta nisma' l-Enemalta tgħid li din hija normali għax mihomx normali l-affarijiet. Mizzi saħaq ukoll li għal dawn in-nuqqasijiet għandha tintrefa' ir-responsabilità politika. Hemm responsabilità politika u l-Ministru responsabbli flimkien mal-Prim Ministru għax wara kollox huma kienu għamlu deċiżjoni għażlu din l-estensjoni għandhom jerfu responsabilità. Ma nistax ikun nibqgħu f'dal pajjiż illi jsiru dawn l-affarijiet li qed jeffettwa ħanejtek is-sigurtà tal-impjiegi tan-nies. Il-nies ikollhom iħorġu l-flus mill-bod u jissu ma ġara xejn. Xi ħadd qed jerfa' responsabilità.